Id-deputata nazzjonalista Juli Zara li għedha fuq u fl anġir tal oppozizjoni kontra l bejt fl-industrija tal-films, inqabdet ma tafx kif jahdem l-istess inċentif anke jekk ippreżentat f'konferenza tal-aħbarijiet, propju biex titkellem dwaru. Fil-konferenza li indirizzat kontra l-program ta' cash rebate li jiġu offrut lil produtturi tal films b'konformità ta ma' regoli Ewropej, -e Zaran abdet ħawa tajt li Malta ta' t cash tal budget totali ta' produzzjoni minn flok ta' dak li jintefaq f'pajizna biss. Jekk jiġik film barrani u per eżempju dan għandu budget ta' 100 miljun. U Malta jiddeċi li ħallas li ħajon fuq 30 minnum. Sewa, meta ta' tieħ il-40% meta aħna għan iġu diskrepanza. Dan mux minnu xejn, e kif jispiega il-Ministeru għat turizmu fistqarrija fejn fisser id dekjerazzjoni ta' ġu bħala fabrikazzjoni assurda ta' opposizjoni li jattik jew jow ma tafx kif l affarijiet Fil-fat il-Ministeru reġa spiega li l keċri bejt jenata għara skrutinju rigorus u fuq dak li jkun intafa f, -f għal li l-kaxri ta' Malta jassigura l kompetittività ta' pajizna fis suq globali tal-films u r reali li l-oppozizjoni nazjonalista trid kepping fuq l-kaxri bejt dan i li jieġi limitati xoħl pajizna briskju li l-industrija terġa t wahda bliskossi jintilfu xoħliet u l krumalti għal t-wawċi jirreġistra. Illum hawn aktar minn 1300 persuna li jaħdmu fil-films u l-industria industrija tgawdu minn produzzjonijiet back to back li għedin joħol u bosta xoliet għal-ħaddima mal-tin u għawċin u propju l kax li għassigura li l maġoranza l-gbira ta' ħaddim fuq dawn il-films ikunu mal-tin il rimarka il-Ministeru politikament responsabli mill-industrija tal-films. Sadan it-tant, faktar taħwit li bdiet ġu li sara meta mistoqsija xirrit il-Partit Nazjonalista l-industrija tal-films Times, id-dron kwiġbet l-ġurnalisti li rridu naraw iżjed il-qudiem aġir sintomatiku tal-kap tal-oppozizjoni u tal-partit nazjonalista. Fimtek sew li għandu jkunem kepping tal-cash repayt according kem tkun gbira l-production. Ġifiri, kif ettaraw li taħdem din il-proposta u il-kel taħħa kif Mela. Ovvjament, trittiġi iktar diskussa il-qoddim, pero u nispiegawa iktar fid-detal. -fi